Fl-2025 ġew irrappurtati 173 każ ta' legat abbuż sesswali fuq tfal lid-Direttorat tal-Ħarsien tat-Tfal. Fl-istess sena saru wkoll 296 rapport marbuta ma' legat materjal ta' abbuż sesswali tat-tfal fuq l-internet. B'enfasi fuq il-prevenzjoni u l-intervent bikri. L-FSWS nidiet Stop It Now Malta, helpline speċjalizzat immexxi mid-Direttorat, servizz li huwa maħsub għal persuni ta' 18-il sena jew aktar li jinsabu mtaqla beħsibijiet jew mġiba ta' natura sesswali lejn tfal, inkluż imġiba online. Servizz li jista' jintuża wkoll minn persuni li qed jiġu investigati dwar allegata abbuż sesswali minn qrabathom u minn kull min huwa mħasseb dwar l-imġiba ta' persuna oħra. Il-manager għas-servizzi f'ħdan id-direttorat Deborah Fassallo qalet li s-servizz tfassal fuq il-proġett Stop It Now UK and Ireland. Persuni li jista' jkun qed jaraw kontenut online fejn tfal qed jiġu abbużati jistgħu iċemplu fuq din il-helpline sabiex jirċievu is-support neċessarju u nkunu qed nipprevjenu milli isir l-abbuż sesswali tat-tfal. Il-helpline 9905-9414 ser jitħaddam għal-issa mit-tnejn sal-ġimgħa bejn id-9 ta' filgħodu s-sieta u nofsinhar. Min jagħmel kuntatt jista' jibqa' anonimu. Id-Direttura għall-Protezzjoni tal-Minuri Antonella Mizzi qalet li fl-2025 id-Direttorat irċieva mal-2000 rapport ta' allegata abbuż, fosthom fiżiku u emozjonali, negliġenza u każi marbuta mal-effetti tal-vjolenza domestika fuq it-tfal. Minnhom ingħalqu 1440 każ. U hemmhekk qed naraw li għandna ħafna tfal li pereżempju jitħallew mhux sorveljati waqt li jkunu qed jagħmlu użu mit-teknoloġija. Lura hemmhekk inti qed poġġihom f'riskju li jista' jkun qed jaċċessaw jew materjal li mhux xieraq għalihom jew qed jsir kuntatt ma' persuni li l-unika skop li għandhom huwa li mhux li jipproteġihom żgur imma li jisfruttom. 18 il-professjonist fid-direttorat ingħataw taħriġ speċjalizzat biex jaħdmu fuq il-helpline. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Familja Michael Falzon qal il-prevenzjoni tippermetti li riski jkunu identifikati fi stadju bikri u li tingħata l-għajnuna qabel ma jseħħ l-abbuż. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti qal is-servizzi li saħħaħ il-ħidma tal-professjonisti bis-sigurtà u l-benesseri tat-tfal jibqgħu l-ogħla prijorità.